Joseph Camilleri, ex-ħaddiem tat-Tarzna, beda il-karriera tiegħu bħala apprentist fl-1988 fl-età ta' 15-il sena. Wara 20 sena ta' ħidma gvern nazzjonalista, beda il-proċess sabiex it-Tarzna tagħlaq il-bibien tagħha darba l dejjem li ma' deċiżjoni affettwat lejxin ta' mijiet ta' familji. Joseph sab ruħu f'salib it-toroq hekk jispiċċa mingħajr impjieg. Iżda fl-2008 huwa ddeċida li waqqaf il-kumpanija E&L Enterprises li ma' kumpanija impjegat 22 ex-ħaddiem tat-Tarzna. Mistoqsi ġelu jieħu dan ir-riskju u jiftaħ din il-kumpanija u qal li permezz tagħha sab skop sabiex u l-kollegi tiegħu jibqgħu jużaw il-ħiliet tagħhom. L-unika ħaġa li naf nagħmel l-azzar. L-azzar huwa xi ħaġa ta' sodisfazzjon li inti minn trafu minn fl-adba minn xi ħaġa ċatta inti tikkrea taraġġ, tikkrea gate. Minn dak iż-żmien l-hawn din il-kumpanija bdiet tespandi fejn minn negozju li kien jopera minn uffiċċju xkejken f'dar residenzjali, illum il-ġurnata E&L Enterprises qed topera f'binja akbar ta' 10,000 metru kwadru f'Ħalfar. Dan kif id-domanda għax-xogħol komplet tiżdied u għalhekk il-kumpanija ħasset il-ħtieġa li tibda topera minn binja akbar. Dan fil-waqt li llum qed tħaddem mal-40 ħaddiem. Fl-okkażjoni tal-inawgurazzjoni tal-binja l-ġdida din il-kumpanija attenda il-Prim Ministru Joseph Muscat akkumpanjat mis-Sinjura Michelle Muscat. F'diskors tiegħu il-Prim Ministru qal li t-twaqqif ta' din il-kumpanija tirrifletti il-karatteristiċi tal-ħaddiem Malti bħala poplu bieżel u determinat. Żied jgħid li n-negozji żgħar huma l-mutur tal-ekonomija tagħna u jgħid li l-gvern se jibqa' kommess li jkun ta' spalla għalihom filwaqt li jinċentivhom bil-għan li jkomplu joħolqu aktar opportunitajiet għal ħaddiema Maltin u għawċin. Il-gowl tagħna huwa li nżidu n-nies, għandna vacancies ġifieri miftuħin, għandna basilna nżidu bejn 20 u 25 persons oħra. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru tal-Ekonomija, l-Investiment u n-Negozji Żgħar Chris Cardona flimkien mas-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli.